Il-tajna maraj li uluk ta' 8 snin u 10 snin rispettivament, tfal li jipratika u il-weightlifting, sport li għal-ħafna u meqjus bħala sport adattat għal-nies maġġorenni. Iżda l-mina ħarri ġom l-importanti mhux il-pis, iżda li jipratikaw it-teknika ta' dan l-sport minn qeta żgħira. Mejn l-importanti mhux il-weights, l-importanti huwa t-teknika u li jerfa sew mhux kemm jerfa, il-kwalità kif jerfa. U bħala weight training mhux kif taħsbu ġenerali ħerfa l-pis. Dil-età t-teknika biss nalmuhom kif jerfa, għax tibqa' magħhom għal-ħajjithom kollha. Simon u Stephen mhux biss ħarġu lil Riley u Luke iżda huma wkoll missierijiethom, missierijiet li minn dejjem kellhom għall-qalbhom dan it-tip ta' sport. Kont nerfa jiena u minn dik imbejbi jiġifieri dejjem magħna, dejjem imħajjer jiġifieri minn dik imbejbi, meta kellu 6 xhur xajtlu bar tal-plastik. L-isport jibda jkun ippratikat meta tfal jilħu ċertu maturità fiżika u mentali. Nefet jerfa 15-il kilo rafa waħda. Meta basket tal-iskola żintulu jkun jiżen iktar minn 15-il kilo biex imorru tfal dieħ. Jiġri l-piż vera huwa żgħir. L-importanti il-mod kif jintrafa. Tkellimna wkoll ma' żewġ atleti żgħar ftit wara li lestew il-kompetizzjoni. Dedi soltu li biex jisid il-wejt għax jaf lilhom ħajkol il-kompetizzjoni. Intant għal Riley dan l-sport minn dejjem kien għall-qalbu tant li beda jippratikah minn età żgħira. Xedda kien qed jagħmel weightlifting u bażi tħajjar tiegħna. Kemm ilek titrenja? 4 years.